Konvint li minadu qed jobdi direttivi qed jagħmel dan grazzi għall-impenn kontinwu u l-appelli tat-tobba. Jħassra li l-gvern jidher li m'għandux biżżejjed esperjenza fuq kif jimmaniġġja r-riski minkejja l-appelli li qed isiru mill-awtoritajiet tas-saħħa. Kliem it-tabib Martin Balzan, il-President tal-Assoċjazzjoni Medika Maltija, il-MAM, waqt laqa virtwali ma' delegazzjoni tal-Partit Nazzjonalista immexxija mill-kap tal-partit Adrian Delija, akkumpanjat mill-kelliema tal-Oppożizzjoni Stephen Spiteri u Marija De Guara, kif ukoll mill-President tal-Forum Professjonisti fiħdan il-Partit Nazzjonalista Graham Bencini. Adrian Delija ringrazzja lill-impjegati kollha li jaħdmu fis-settur mediku li fakkar li hu importanti dejjem iżda ferm aktar f'dan iż-żmien bil-kriżi li laqtet lid-dinja kollha. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista kompla li mhux biss bħala politiku iżda wkoll bħala missier iserraħ rasu meta jara li uliedu u ulied kull wieħed waħda minna ikunu fl-idejn tajbin tat-tobba meta l-aktar li jkollna bżonn serħan il-moħħ. Adrian Delija fakkar kif laqat bħal dawn qed jgħinu biex il-partit jisma' aktar u jkun jista' wkoll iwassal il-messaġġ tas-setturi differenti tas-soċjetà fit-tfassil tal-politika tiegħu. Min-naħa tiegħu it-tabib Martin Balzan qal li hu tajjeb li ċerti miżuri jkunu rilassati biex tkun mejjuna l-ekonomija, iżda dan jaf ikun pass riskjuż għas-saħħa ta' kull wieħed waħda minnha. Għax meta tnaqqas l-infurzar fil-verità tkun qed iddajjef is-saħħa pubblika u risk assessment jaf ma jkunx effettiv. Matul il-laqgħa parteċipa wkoll il-Viċi President tal-MAM JP Tabone.